Din hija s-sitwazzjoni fl-emerġenza tal-isptar Mater Dei. Pazjenti mitluqa ħdejn xulxin fuq l-stretchers mingħajr ebda privatezza u mingħajr ebda dinjità. Dawn il-filmati amatorjali li waslu Antwan News inġibdu it-tnejn filgħodu. Filmati li jikkonfermaw li l-problema ta' pazjenti fil-kurituri għaliex m'hemmx biżżejjed sodod fis-swali tal-isptar Mater Dei għadha teżisti. Dawn il-filmati jikkontradixxu dikjarazzjonijiet li għamel il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar fl-aħħar xhur dwar kif skont huwa l-problema ta' nuqqas ta' sodod fil-Mater Dei u ta' pazjenti fil-kurituri spiċċat. F'Novembru tal-2010 fil-Parlament Joe Cassar kien ftaħar li l-problema ta' pazjenti jistennew fil-kurituri kienet ilha l-ispiċċat. Inna li qtajni għal-problema tan-nies jistennew fil-kurituri għadhom iġibuha fuq it-television u ejja. Il-filmati ġodda li tixandar One News tas-sitwazzjoni fl-emerġenza fl-aħħar sigħat juru iżda li l-problema ta' pazjenti fil-kurituri għadha teżisti. Xahar qabel f'Ottubru tal-2011 Joe Cassar kien saħansitra ddikjara li kull pazjent li jidħol l-isptar Mater Dei jiġi trattat b'mod dinjetus. Informat li l-pazjenti li jiddaħlu l-isptar Mater Dei kollha jiġu trattati b'mod dinjetus u dejjem jingħataw sodda irrispettivament miċ-ċirkostanzi. Il-filmati li waslu Antwan News fl-aħħar sigħat iżda jitkellmu waħedhom.